Għaddiet sena oħra u tim ġdid tal-Kilimanjaro Challenge telaq minn Malta biex jitla l-muntanja Kilimanjaro, l-ikbar muntanja fl-Afrika. Dimni l-10 edizzjoni ta' din l-sfida li ssir bl-iskop li jinġabru fondi li jmorru sabiex jinbnew binjiet fl-Etjopja li jgħinu l-tfal u familji foqra. B'kollox din is-sena se jieħdu sehem f'din l-sfida li tibda il-ħadd 18-il persuna. Tul is-sena li għaddiet inġabru 65,000 euro li marru għal kindergarten f'Jemu l-Etjopja. Din il-kindergarten se tilqa' aktar minn 120 tifel u tifla u tipprovdilhom edukazzjoni u ikla kuljum. Dan il-proġett qed jiġi koordinat mill-Moviment Ġesu fil-Proxmu. It-tim li ħalla lil pajjiżna fis-sigħat li għaddew se jkun qed jinawgura dan il-proġett fl-Etjopja wara li jitla l-muntanja. Il-proġett ta' din is-sena se jissemma wara Chris Kriminale, membru tal-isfida tal-Kilimanjaro ta' sentejn ilu li miet fl-2015. It-tim mistenni lura Malta fid-29 ta' dan ix-xahar.